Juri, u nilqawkom hekk, ferħ kbir li qed naraw hawnhekk għal ftuħ uffiċjali tal-Festival Nazzjonali tal-Ktieb, il-ħanut tal-Kotba 2021. U fl-aħħar qegħdin live, sinjuri, għatu ċabċipa lilkom infuskom. Vera, fl-aħħar. Saħ, Għalix. kemm inkun ċert li qegħdin live ta' vera, rastek. Fuq it. Għax jisa ħolma li tara n-nies qudiemek viċin tiegħek wara sentej ta' nuqqas sanderħija. Vera. U mbagħad post ġdid imissa ngħidulkom għaliex uffiċjalment din hija ċerimonja li tiftħu dan il-festival. Illum ħajkun hawn loti tal-premijiet tal-Premju Terra Maxka għat-tfal u l-adolescenti. L-adolescenti? Illi permezza din iċ-ċerimonja kifet niftħu dan il-Festival Nazzjonali tal-Ktieb. U minn hawn nixtieq nirringrazzjaw lill-Ministru Justin Caruana, is-Segretarju Permanenti Frank Fabri u ovvjament nilqgħu lilkom lill-udjenza fejn fostkom hawn ħafna nies li ħadmu fuq il-Kotba li ġew shortlisted għaw eżibituri u anke parteċipanti oħra tal-Fira tal-Ktieb. Għandna ftit avviżi tal-parroċċa kif inħobbu ngħidulhom aħna tajjeb, ma nafx intom tgħidulhom x'hekk. Sorry, Elek hemm għax hawn in-nies qed imorru dar il-Mediterran. Bdilna dis-sena. Imma minn dis-sena qegħdin hawnhekk tajjeb l-MFCC. U għamilna hekk għaliex l-ewwel nett il-festival tant kiber illi kien hemm bżonn ta' spazju ikbar. U apparti dan ukoll ħabba social distancing u hekk kien propjament il-post eżemplari biex wieħed juża dan il-festival. U tantu hekk li dis-sena għaw rekord ta' eżibituri beluf ta' Kotba li qegħdin taħt saqaf wieħed illi fil-jiem li ġejjin ħafna nies ħajkunu qegħdin jaraw u jakkwistaw fis-section l-oħra illi hija l-ħanut tal-ktieb, il-bookshop, illi dik hija waħda mis-sezzjonijiet illi ħajkun hawn fl-MFCC. Issa mbagħad għandna dil-parti hawnhekk illi kif qed taraw għandha s-seats kollha ukoll bil-social distancing. F'din il-parti hawnhekk se jkun hawn il-fuq minn 70 attività fuq 5 tiem. U naħseb illi ħaqna nagħtu ċabċipa lill-organizzaturi ta' dan il-festival illi jagħmlu sena jippreparaw għalih. Nixtieqkom it-tuhom applaws il-Simona, Matthew, tim tagħhom kollha inkollu għaddejjin. Bħalma tafu wkoll kull sena ikonna mistiedna speċjali u dis-sena ħajkun hawn il-kittieb l-awtur ta' wieħed romanz interessanti. Aħna nafu film. Film, imma hemm romanz ovvjament ta' Trainspotting u ħafna bestsellers oħra Irvine Welsh ukoll. Emma, immorru lura għaċ-ċerimonja, sinjuri, tal-lum il-Premju Terra Maxka. Lillum il-ġurnata permessa dan il-premju tant nies illi jaħdmu fuq il-Kotba ta' tfal u l-adolescenti ikunu dejjem ikollhom għal xiex ikunu aqwa u aħjar tajjeb. Grazzi. Ikunu jista' jagħmlu produzzjoni tant aħjar permezz ta' dan il-premju. Jelle fidejk. Mela, il-verità dak li qed niċċelebraw dis-sena, il-Kotba u dawk in-nies li b'tant dedikazzjoni jeddedikaw ħafna u ħafna ħin minn ħidmietom sabiex ikunu dejjem isbaħ u aħjar. Issa nixtieq li nilqgħu għall-ewwel darba f'dan il-festival il-chairperson tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb, is-Sur Mark Camilleri għad-diskors tal-ftuħ. Mela, Aziz Onorevoli Ministru l-Edukazzjoni u mistiedni distinti. Dan huwa l-ewwel diskors uffiċjali tiegħi bħala kap eżekuttiv tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb u għad onur għalija li f'din il-karika li ġejta f'dajt biha qed nippresjedi fuq il-ftuħ mill-ġdid tal-festival. U għad onur kbar li bħala Kunsill ħankunu qed nerġgħu nilqgħu mill-ġdid lill-pubbliku għall-festival wara l-edizzjoni virtwali tas-sena li għaddiet. Din l-edizzjoni ħad tkun differenti mis-soltu. Mhux biss għax ninsabu f'post ġdid, iżda wkoll għaliex għandna spazji speċjalizzati. Ħanut tal-Kotba, beluf ta' Kotba differenti u 4 swali texxieren ta' avvenimenti għal kbar u għażar. Festival ta' ktieb mingħajr in-nies u tfal ma jinħass ħaj. Għax il-ktieb għandu bżonn il-qarrej u l-qarrej għandu bżonn il-ktieb.
Qed nagħmlu dan għaliex wara 18-il xahar il-ħajja bdiet bil-mod il-mod ġejja lura n-normal. Iżda għaliex aktar minn hekk, għall-industrija lokali ta' ktieb il-pandemija fistret żminijiet ibsin ħafna. Għal daqstant, il-festival huwa opportunità kbira sabiex il-pubblikaturi jerġgħu jibdew iqumu fuq saqajhom. U ta' dan nixtieq nrotħajli l-Uffiċċju tal-Prim Ministru, il-Ministeru ta' Edukazzjoni u s-Superintendent tas-Saħħa Pubblika li wkoll fehmu l-importanza ta' dan l-avveniment fil-kalendarju kulturali u edukattiv tal-pajjiż. Għall-ewwel darba fl-istorja il-Festival Nazzjonali ħajnżamm fuq l-akbar medda ta' spazju, għandna rekord ta' esibituri armati 40 għal ftuħ tagħna għall-pubbliku, u ħajkollna wkoll numru sabiħ ta' awturi autopubblikati li għandhom iċ-ċans ibjew il-kotba tagħhom f'żona apposta. Il-lejla ninsabu hawn sabiex niċċelebraw loti tal-Premju Terra Maxka fil-kategoriji rispettivi. Il-Premju Terra Maxka beda jingħata fil-format li nafu llum fl-2015 u bħala premju jkun mistenni minn min huwa involut fil-kotba tat-tfal u l-adolescenti. Il-premju stabbilixxa ruħu wkoll kemm dan ta' Terra Maxka kif ukoll il-premju għall-adulti bħala riga ewlenija li moħħa titkejjel il-kwalità tal-kotba ġodda. Il-Kunsill ta' Ktieb jista' jgħid li sena wara sena rajna li l-livell neqgħu nimbuttaw il fuq. Il-qarrejja qed jitolbu minna dan u anke mill-industrija. Għal daqstant huwa fundamentali li l-Kunsill u l-stakeholders kollha involuti fil-produzzjoni tal-kotba niġbdu ħabel wieħed. Madankollu l-letteratura tat tfal u l-adolescenti għamlet snin twal mhux rikonoxxuta jew saħansitra meqjusa bħala letteratura tat-terza klassi. Kif isostni Trevor Zara fid-dokumentarju li ħajntwera fġieħu f'din is-sala stess nhar is-Sibt li ġej. Kien fl-1988 li għall-ewwel darba ġie premjat romanz ta' tfal Ħolm tal-Miliet tal-istess Zara waqt il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb. Kienu waqti trari u sporadiċi. 10 snin wara fl-1998 għall-Premju Nazzjonali tal-Ktieb inħolqot kategorija waħda msemmija letteratura għat-tfal. Kien hemm snin infila fejn saħansitra dan il-premju ma natax. Il-letteratura għall-adolescenti mill-banda oħra kienet qisha ma teżistix. Fl-2006 mbagħad seħħet l-ewwel bidla importanti fil-qasam meta nħolqu diversi kategoriji speċjalizzati bħal proża tfal, proża adolescenti, traduzzjoni ta' kotba, eċċetera. Xi kultant kien jispottaw kategoriji li fis-sena ta' wara ma kienx jidhru iktar. Il-Kunsill ta' Ktieb taħt l-amministrazzjoni preċedenti għamel tibdi kbir f'dan il-qasam. U minn hawn nixtieq nirroħħaj li l-predeċessur tiegħi tal-legat eċċellenti li ħalla li fuq il-Kunsill attwali beħsibu jkompli jibni u jevolvi għal ġid ta' ktieb Malti. 6 snin ilu kienu ħoloq għall-ewwel darba fl-istorja tal-letteratura Maltija premju dedikat esklusivament għall-letteratura ta' tfal u żgħażagħ. Minn dakinhar il-Premju Terra Maxka kiber fil-popolarità u fir-rikonoxximent lill-awturi, illustraturi u pubblikaturi. Dan għaliex nemmnu bi sħiħ fl-importanza fundamentali li jkollna letteratura ta' kwalità għat-tfal u żgħażagħ. Iżda mhux biss. Nemmnu bi wisq aktar li jkollna awturi żgħażagħ li jesprimu t-talenti tagħhom fi kwalunkwe forma għal ġid tal-letteratura Maltija. L-ewwel pass huwa dejjem iktar jibes. Għal dastant nixtieq nifraħ lill finalisti kollha tal-edizzjoni din is-sena u nawguralhom kull suċċess fil-preżent u fil-ġejjieni. L-aħħar kelmtejn ta' diskorsi huma l-ewwel nett tħajr lill-aġġudikanti tal-Premju Terra Maxka din is-sena, jiġifieri Nicole Buġejja, Kristi Borġ u Ruth Ansileri. Finalment u minn qalbi nixtieq nirringrazzja l-istaff kollu tiegħi Simona, Matthew, Andrew, Michael, Joe, Rachel u Andre li f'dawn l-aħħar xhur kemm qabel il-ħatra tiegħi u ferm aktar wara għamlu ħolithom kollha ħalli l-festival jerġa' jsir realtà. Għax kif jgħid il-Malti li tiżra taħsad. Grazzi Sinjuri. Grazzi Mark. U s-soltu f'din il-parti qabel ma nibdew bloti tal-premjiet, konna naqbdu ktieb, naqbdu silta mir-rebbieħa tas-sena li għaddiet u naqraw biċċa. Imma dis-sena provajna nagħmlu xi ħaġa iktar. Tajjeb, u intkom ħadkunu l-ewwel illi ħadd esperjenzaw xi ħaġa li l-istudenti Maltin mill-iskejjel tagħhom ħajkunu qed jesperjenzaw ukoll. Mela, propjament kienu qabdu li naqraw għadna ħjar nagħmlu xi ħaġa ħjar minn hekk għax mhux li tant ninqalgħu dik l-istorja veru propja. Mela, daw meta tfal se jitlu biex jirreġistraw għal festival ta' din is-sena, se jkunu qed jesperjenzaw għall-ewwel darba naħseb għal festival video interattiv fejn qabdu il-kotba kollha li rebħu il-Premju Terra Maxka kif ukoll oħrajn li huma bestsellers li għandhom xi jaqsmu mat-tfal tal-iskejjel sekondarja
u l-iskejjel primarji tajjeb. Issa, anzi, iktar minn noqgħod impalla fil-vot nixtieq nagħmlilkom daqsxejn ta' test żgħir tajjeb. Għodu attenti, għax anke intom ħajkolkom tinteraġġixxu miegħu sewwa, ħajitlaq il-video, u mbagħad se jieqaf, u mbagħad tridu tirrispondu l-mistoqsija. Sewwa? Tlaqna. Ministru moħħok hemm mhux fuqek ġej. Kif aħna? Merħba għall-istorja tal-librar li spiċċa bla kodba. Merħba fil-villaġġ fej wara ġurnata ta' skola, xogħol min jaħdem, traffiku, wara ġurnata jkun dak il-ħin fej xi ħadd jintefa' sieq fuq sieq u joqgħod jara t-televiżjoni jew inkella jaqra xi ktieb. Xi ħadd jidher li mhux daqshekk kuntent illejla, x'nagħmlu? Nidħlu bil-mod il-mod? Għal xiex. Inċint, tubbina kera, kissit tlaqlem. Zom, dak drone jasa, ċoħe kamera. Jiena narratur. Narratur ta' xiex. Tal-istorja li qed nirrakkuntaw. Storja, rakkont, ktib. Ma bħali iktar kont bħadhom li kollha. Jgħafib kif forsi niftemu ftit. Mistax, għatu li kont kollha sarqhom kollha. Serqulek il-kodba. Issa da min jista' jisraqlek il-kodba kollha u ma tindunax. Ma nafx jettilhom li l-pulizija m'għandhomx idea minnu. Ma jmandix ħejx naqra issa. Jien naħseb li nistgħu ngħinuk. Għaliex peress li din hija l-istorja tal-libral li spiċċa bla kodba, eżatt bħal meta taqra ktieb, kultant bi ftit fantażija u ħafna immaġinazzjoni nistgħu niddeċidu aħna fejn tmur l-istorja. Min nitliftni. Ħanispjegawlek, jekk trid nafu kif nistgħu nġibu lura il-kodba li ħadulek. Ma kif jekk laqqas biss jafu minnu li ħadhom. Nistgħu nġibuhom lura jekk inti tiddeskrivilna kull ktieb kif kien u aħna nippruvaw naqtaw xi mistoqsijiet dwar dan il-ktieb. Issa, jekk inġibuha tajba, mela allura nieħdu l-flus tad-deb bħal daw. Ma tistax taqbadhom u wis inqas issarrafhom, però bihom aħna nistgħu nixtru l-kodba lura fil-librerija tiegħek. All right. Tajjeb. L-ewwel ktib li tlift huwa l-istorja ta' Seb it-tieni u ta' Seb l-ewwel ukoll tal-jemmel llum. Din hija l-borma illi fiha s-soppa li Seb tant iħobb. Fiha bosta ingredienti illi jagħmluha il-vera tajba. Ċaħat trid iduqha? Mhux għalina, grazzi. Ħadd minnkom! Forsi xi tejċer, rrid iduqqa xi tejċer. Le, bużna għandna ġira sola. Żomm, għax insejt għalfejn qiegħda hawnhekk. Jiena qiegħda hawnhekk biex nistaqsi mistoqsija. U l-mistoqsija hi: min verament iħobb is-soppa? Seb wieħed? Jew Seb tnej? Sander, Seb wieħed jew Seb it-tieni? Jien ħanirrispondija. Moħnem. U hawnhekk insomma l-istudenti se jkollhom jażlu waħda jiena mmur kieku nirraġuna li t-tifel jew s-soppa mhux hekk naħseb immur għal Seb l-ewwel. Seb l-ewwel ħati xala? Ejja ħanaraw. Ministru inti żomma kieku Seb l-ewwel, ejja ħanaraw. Għalissa ħażomma inti biss tajjeb. Ma naħsibx ta' għażiltu l-għażla l-ħażina. Ejja nerġgħu naraw. Ministru issa ċans tiegħek mhux Seb l-ewwel allura Seb it-tieni qed tgħidilna. X'taħseb? Mela ħana naraw il-mistoqsija. Insomma, dak huwa il-ġist bej wieħed u ieħor ta' dawn Min il-videos. verament iħobb is-soppa? Seb wieħed? Jew
sebt lej. U f'dal kas nafsu sepp it-tieni, tibqa sejset l-ewwel. U meta tafasa insomma. Il-bużnanna mhux Prosit, kemm intom bravi. U akkwistajtu dal-ktib ta' sepp it-tieni u sepp l-ewwel ukoll tal-INLU. Imma barra dan il-ktib għandkom ukoll dan. Noe u l-iskujjat li blakwiet tal-INLU l-stess. U fl-aħħar, iżda mhux l-inqas għandna l-ktib interessanti ħafna qabża f'din oħra mill-klassi ta' Miss Ambrosia Pulis. Kif tarani Penġini ta' Audrey Friġġieri. Issa teachers, reġa' wasal il-ħin sabiex tagħmlu workshop ħelu sabiex tkunu tistgħu takkwistaw ħafna iktar flus tad-deb. U naħseb li interessanti fuq dal-eżerċizzju hija illi jistgħu jużawh tul is-sena kollha anke huwa materjal għall-allima biex fl-iskejjer ikunu jistgħu jintuża. U dak huwa wieħed mill-filmati, se jkun hemm diversi oħra, hemm ħafna awturi wkoll, hemm l-illustraturi wkoll fih hemm diversi nies jieħdu sem fosthom, ma nafx hekk xi għax ma rajtux Noel, hemm maraħ Noel. Tanti li sellifnieh huwa wieħed mill-awturi wkoll tal-kotba ta' tfal kif ukoll librar ta' vera ġifieri. Li f'dal kasser u l-kotba kollha. Tajjeb, insomma nagħtuh ċabxiba għax għamel biċċa xogħol tajba ħafna. Proset. Issa kif forsi simtu l-istorja li rajna ta' dak il-ktib kienet l-istorja ta' Sepp it-tieni u ta' Sepp l-ewwel ikoll li kien wieħed mir-rebbieħa tal-kotba oriġinali bej 8 u 12 sena. U malaj jekk trid ngħaddu ir-rebbieħa li kellna s-sena l għaddiet. Barra ovvjament il-ktib li diġà semmejna. Mela, kien hemm fis-sezzjoni kotba oriġinali sa' 7 snin Mikelin ta' Sandra Hili Vassallo, illustrat minn Susanna Rumitz. ċabċipa, sinjuri, dawn huma. Kien hemm ukoll Ottu ma jridx jikber, traduzzjoni ta' Klera Zoppajdi. Mbagħad ċabċpulhom kull waħda qegħdin Mawx ħafna, ġifieri. Kotba tradotti tal-etajiet ta' bejn 8 u 12 sena l-ispettaklu stupend Zanzan kelma tal-Lien Ellul u Klera Zoppardi. Kenna wkoll Zero ta' John A. Bonello. Noe u l-iskojjatlu Blackwit tal-Lien Ellul u Stefni Buġeja. U daw kienu r-rebbieħa ta' sena l-għadiet. U issa tibda l-iktar parti eċitanti. Għaliex ħanaraw ir-rebbieħa tas sena 2021. Nistiednu lill-Ministru u nistiednu wkoll il-Mark jekk joġobkom ejja hawnhekk ħalli tkunu tistgħu tagħtu l-premjijiet intkom. Tuhom ġabċejpa wkoll. Mela. U se nibdew mill-ewwel bl-ewwel kategorija li għandna li hija xogħlijiet oriġinali kotba tfal tal-etajiet sa 7 snin. Tajjeb. In-nominati dan. In-nominati huma L-Asfur tal-Kwiekeb ta' Charles Assa, ippubblikat mill-Klabb Kotba Maltin. Enja l-Aljena, Reġina b'kombinazzjoni tikka qari livell 7 ta' Audrey Friġġieri, ippubblikat minn Merlin Publishers. Tal-Forn ta' Noel Tanti, ippubblikat minn Merlin Publishers. Pito u Pita ta' Daniela Zerafa, ippubblikat minn Horizons. U l-ktieb rebbieħ ta' din il-kategorija u Tal-Forn ta' Noel Tanti, illustrat minn Matt Stroud u publikat minn Merlin Publishers. Proset. Għamlilla kelmtejn tal-okkazjoni. Kelmtejn żgħar. Mela
nixtaqt nirringrazzja lill-pubblikaturi, lil Merlin u t-tim kollu tiegħu għax is-sapportjawni ħafna u jgħinuni jibqgħu jafdaw fija. Nixtieq nirringrazzja lil Arreja wkoll li mingħajrhom l-industrija ma teżistix. U xtaqt ukoll nirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb tal-ħidma kbira li għamel matul is-sena mhux ġast għal dal-festival imma f'ambiti oħrajn biex ikompli jippromovi l-qari u l-kodba. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna. U jiena wkoll nixtieq ninforma lilek u anke lil kull min qed isegwina u l-kum qiegħed hawnhekk illi l-ktieb tiegħek ħankunu qegħdin ninterpretaw jiena u Daniel bil-mod tagħna, ġifieri jista' jkun li ħanifrakassawlek f'ġi sekondi, ma jista' jkun li ħanagħmlulek sabiħ ukoll. Normalment hekk nagħmlulek sabiħ. Grazzi ħafna Noel. Sinjuri Noel. ċabċejpa. Tara ċawa, no. Unkomplu bil-kategorija ta' xogħlijiet oriġinali kodba għat-tfal tal-etajiet issa bejn 8 u 12 sena. Daniel, in-nominazzjonijiet. Il-nominati huma Il-kreatura tal-bir ta' Simon Bartolo ippubblikat minn Merlin Publishers. Tara Frendo fuq il-pjaneta Sturja, tikka qari livell 15 ta' Antoinette Borch ippubblikat minn Merlin Publishers. Amazing Maltese Woman ta' Kristina Ketkuti ippubblikat minn Merlin Publishers. Stellina Kursar Malti, tikka qari livell 14 ta' Dwayne Ellul ippubblikat minn Merlin Publishers. Il-Mostru tal-Bajja tal-Ġnejna, tikka qari livell 14 tal-Jan Ellul ippubblikat minn Merlin Publishers. It-tifel li salva d-dinja, tikka qari livell 12 ta' Karl Schembri ippubblikat minn Merlin Publishers. U l-ktieb rebbieħ ta' din il-kategorija u Il-kreatura tal-bir ta' Simon Bartolo, illustrat minn José Luis Oscania, ippubblikat minn Merlin Publishers. Nishtiq ukoll ngħidu hello il-Jose. Hello Jose. Qed jarana wkoll minn barra. Hello Jose. Jose huwa l-illustratur mhux hekk tal-ktieb. Qed jarana. Kelmtej? Spjegana daqsxejn l-immaġinazzjoni tiegħek bla limitu f'dal-ktieb. Jiena nħobb il-mostri. Dunajna, Allura niktab dwar il-mostri u l-kreaturi u nixtieq nirringrazzja l-qarrejja kollha li tfal kollha qraw u ngħidilhom li t-tieni ktieb diġà huwa miktub, is-sequel jiġifieri ma jdumux wisq u l-kbar kollha li qraw ukoll u nirringrazzja wkoll in-nies kollha li rringrazzja Noel l-istess nies eżatt, speċjalment il-Merlin. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna. Grazzi Simon. U ta' minn ngħidu wkoll li anke l-ktieb tiegħek se jaqa' taħt idejna, tajjeb, mingħajr ovvjament aħna nippruvaw ninterpretaw il-ktieb mingħajr ma niżvelaw ħafna mill-istorja biex kemm jista' jkun jixtruha xi nkella. Nħajruhom nippruvaw. Eżatt. Grazzi ħafna. Grazzi, Simon. Għaddim Minn hawnhekk minn hawn kollha jinfdu. Għandna flow suppost ħabba l-COVID. Unkomplu bil-kategorija ta' kodba maqlubin għal Malti. Etajiet sa' 7 snin u nominati huma Il-nominati huma Leonard il-Papru tad-Daħ, traduzzjoni ta' Clara Zoppardi ippubblikat minn Merlin Publishers. Lupu Lupettu ifittex maħbuba, tradott minn Clara Zoppardi u pubblikat minn Merlin Publishers. Lupu Lupettu jrid isir artist, traduzzjoni ta' Clara Zoppardi u pubblikat minn Merlin Publishers. Ors fl-ispazju ta' Clara Zoppardi, tradott minn Clara Zoppardi u pubblikat minn Merlin Publishers. U fl-aħħar u mhux l-inqas Wizzu ħdejn il-baħar, traduzzjoni ta' Rebi Vella ippubblikat minn Wise Owl Publications. Ħanajt waħda jien, ta'
Mela, fidejk, ejja, mela. U l-ktieb, ħdejjem xtaqt nagħmilha hekk, sabbija. U l-ktieb rebbieħ ta' din il-kategorija u Ors fl-ispazju tradott minn Claire Azzoppardi ippubblikat minn Merlin Publishers. Issa Claire miex edaw, pero edha tismana edha segwina xta minn nejdu li edin live online tajjeb għal dawk li forsi nsew jamlu xarom jew hekk. Edin live Claire proset. Hello, thank you. Mbagħad inkunu nistgħu naddula ir-regali iktar tard, u Chris. Ma tistax tuħu ritratt mal-Ministru. Sa forse nagħmlu Kasi bil-foto. batinna otek, ħallik kollha kemm impoġġuha hekk, eżatt. U iktar tard Chris ikun qed jiġbor ukoll Eżatt. iċ-ċertifikati bħala pubblikatur. Li jmiss? Naddu issa għal kategorija tal-kodba maqlubin għal Malti tal-etajiet ta' bejn 8 u 12 il-sena. U nominati f'din il-kategorija insibu il-familja Frattarija u d-dalli tatas ta' Simon Iguanes, tradob minn Simon Iguanes, ippubblikat minn Merlin Library. U r-rebbieħa u propju l-ktib il-familja Frattarija u d-dar li tatas tradott minn Simon Iguanes, ippubblikat minn Merlin Library. Proset Simon. Partu. Mela jena għanżomlok l-award, tajjeb, u dan għalik. Jek tista t-ringrazzja jenna, forsi ġinis, għanżommu l-ek. Rit, għanżomlok da. Nirringrazzja qabel xej lil-Merlin Publishers tal-li emnu fija, emnu fil-traduzzjoni, jinvestu ħafna fil-fat risorsi fit-traduzzjoni. Nirringrazzja lil-ħafna tfal li naf li raw dan il-ktib u tfal mhux daqshekk ċkejknin ukoll illi raw il-ktib. Nirringrazzja lill-Kunsill tal-ktib tal-ħidma kbira li qiegħed jagħmel. U lilek, aħna ringrazzjaw lilek, xaħat rrit jaqilbu dal-ktib, mux hekk? Grazzi. Tuwa applaus, signori, grazzi. Grazzi ħafna. U naddu issa għal premju speċjali. L-aħjar produzzjoni ta' ktib bl-isbaħ dera. U l-premju speċjali imur għand Merlin Publishers bil-ktib Amazing Maltese Women ta' Kristina Ketkuti, illustrat minn Marisa Tart. Nistiednu lil Chris Gruppetta sabiex jilqa' dan il-premju. U l-premjiet l-oħrajn kollha wkoll. Veru sabiħ, ġifieri għandkom iċ-ċans li jiġi f'idejkom dan il-ktib u esperjenza ta' ktib differenti, vera għadna gost. Dis-sena tellajnik darba biss. Tajjeb, kelmtejn. Grazzi. Xinu? Skużana, u għanna u koll il-persuna l-illustrati koll il-ktib. Tu ċabċipa, sinjuri? Marisa Tart. Fil-fat kont se nibda bil-ningrazzja propju lil-Marisa Tart li għamlet l-illustrazzjonijiet, lil-Kristina Ketkuti li kitbitu u lil-Fej Paris li għamlet id-dizin tiegħu. Kien ktib kompless ħafna, ma ktib li kellu jinkiteb fuq il-ħafna nisa tul is-sekli Maltin, għax ħana ndori naqraw fuq nisa barranin, ħafna nisa Maltin tul is-sekli li għamlu xi ħaġa tal-ewwel, xi ħaġa importanti fil-karriera tagħhom, f'ħajjithom, eċetera, nixtieq nirringrazzjahom. U ovvjament nixtieq nirringrazzja t-tim kollu tal-Merlin għax l-isbaħdera, għat-tim. Ġifieri grazzi ħafna t-tim tal-Merlin, grazzi. Grazzi ħafna, prosit.
Tinfaddalhom, nara. Grazzi ħafna u prosit. Mela, sinjuri, dak kien l-aħħar premju li għandna sa Ministru kif edaw jiena ħanistieden lilek din id-darba biex tagħmel kelmtejn ħalli nagħlqu din l-attività wkoll. Grazzi ħafna, nsellmilkom. Okkażjoni sabiħa fejn din iċ-ċelebrazzjoni qed tilbes libsa ġdida u qed nara wkoll il-Daniel u l-Sander li libsu propju għall-okkażjoni b'mod illi nispikkaw ħafna u tajjeb hekk għandu jkun. Però l-libsa illi qed jilbes il-festival ewwel nett in-nomenklatura, ġifri minn fiera qed nitkellmu fuq festival. Il-post illi qegħdin hawnhekk f'dan il-post minkejja l-isfidi illi kellna marbuta mal-pandemija qegħdin hawnhekk b'sensiela ta' attivitajiet, numru sostanzjali ta' attivitajiet diversi u immirati lejn udjenzi differenti fuq numru ta' ġranet. U din iċ-ċelebrazzjoni hija tassew mistħoqqa, hija tassew floka għaliex meta nitkellmu fuq il-ktieb, l-importanza tal-ktieb, l-importanza tal-qari, qed nitkellmu fuq il-qofol kollu anke tal-ħidma tagħna, tal-ħidma tiegħi fil-Ministeru tal-Edukazzjoni meta nitkellmu fuq l-edukazzjoni ta' wliedna permezz tal-qari. Jiena ftit ilu kont okkażjoni organizzata mill-Aġenzja Nazzjonali tal-Litterizmu, okkażjoni fejn kien hemm it-tfal. U meta jkollok dawn l-inkontri ma' tfal, tibda tistenna dawk id-domandi illi jibda jxoqlara. U fil-fatt kien hemm tifla ta' 6-7 snin, u qalt li ħansaqsik domanda. Tila mela le? Qalt li tittatini isem ta' ktieb bl-Ingliż u ieħor bil-Malti illi kont taqra meta kont daqsi. Sinċerament, il-ktib l-Ingliż batta t-tila Enid Blyton, Famous 5, Secret 7, għattila daw kont naqra. Pero xin ġejt għal-kodba bil-Malti, onestament, ħassejt f'diffikultà u għattila id-denfil. Id-denfil aħna konna nistudjaw l-iskola. Imma għalix qed nsemmi dal-episodju? Għalix illum is-sitwazzjoni nbidlet ħafna meta llum qiegħda hawnhekk f'dil-okkażjoni partikolari u qed nara daqstant ħidma li qed issir fil-letteratura Maltija li hija immirata għat-tfal, qed naraw kemm imxejna l qudiem, kemm għandna talent, kemm għandna fuq xiex naħdmu u t-tfal tagħna kemm għandhom materjal x'ikunu jistgħu jużaw. U ejja ngħiduha kif inhi minkejja il-progress u minkejja l-avvanz fit-teknoloġija, fid-diġitalizzazzjoni, il-fil tal-ktieb, il-faxxinu tal-ktieb dejjem jibqa' hemmhekk u rridu nassiguraw illi dan jibqa' hemmhekk permezz ukoll anke ta' iktar kampanji ta' għarfien anke permezz tal-Aġenziji Nazzjonali li għandna biex it-tfal tagħna, l-adolescenti tagħna, żgħażagħ tagħna, l-adulti tagħna ikomplu jaqraw, ikomplu iżommu l-kodba f'idejhom u jkomplu jaqraw u jwessaw ukoll l-orizzonti tagħhom mhux biss fl-erf, imma wkoll anke fil-kreattività, fl-użu tal-lingwa, tal-mod ta' kif imbagħad anke jutilizzawha mhux biss fil-kamp pedagoġiku imma wkoll anke fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Però ovvjament id-dinja tinbidel u allura rridu nimxu l qudiem u rridu naraw ukoll dan is-settur jimxu l qudiem fil-kuntest ukoll tal-isfidi illi għandu. Jiena ta' sekwitu kolli diskussjonijiet mal-awturi, mal-pubblikaturi u iva jew nirrikonoxxu illi dan is-settur jiffaċċa sfidi fil-kuntest tal-pandemija kienu sfidi ħafna iktar importanti, ħafna iktar impenjattivi, però rridu nħarsu l-qoddim biex naraw kif nelbuhom. Naħseb żewġ kisbiet illi għamilna matul din is-sena f'dan il-kamp kien l-ewwel nett illi saħħaħna il-protezzjoni fejn jidħlu drittijiet tal-awtur u aħna bħala Ministeru tal-Edukazzjoni kontribwejna u mexxejna bl-eżempju billi ħallasna kif hekk għandu jkun tal-materjal illi jiġi utilizzat fl-iskejjel tagħna minħabba eżiġenzi tal-akkademja. U hemmhekk aħna qed nirrikonoxxu li iva x-xogħol tal-pubblikatur, ix-xogħol tal-awtur irid jiġi protett u ma jistax jiġi abbużat. Però mbagħad minn hemm l-hemm wieħed irid iħares daqsxejn il qudiem. Pereżempju jekk qed nitkellmu fuq l-e-books fuq il-kodba diġitali, irrid nara li jkun hemm iktar investiment, li rrid nara
dan il-suġġett dan is-settur illi jkompli jimxi il-qoddim. U hekk nkunu wkoll qegħdin in-line ma' innovazzjonijiet illi għaddejjin anke madwarna, madwar id-dinja kollha, però ovvjament dan ma jistax iseħħ jekk aħna bħala amministraturi, aħna bħala gvern, ma nkunux hemm biex nagħtu l-appoġġ kollu meħtieġ biex dan ikun jista' iseħħ. Jiena ma nixtieqx intawwal, però nixtieq irroddilkom ħajr tas-sew tal-ħidma kbira illi intom twettqu mhux biss fl-okkażjoni tal-lum, ġifieri llum hija l-qofol iċ-ċelebrazzjoni ta' ħafna xogħol li jkun qed isir bil-kwied b'mod kawt, forsi in-nies il-pubbliku qas ikunu konxi ta' kemm xogħol hemm involut fis-settur tal-pubblikazzjonijiet. U allura okkażjonijiet bħal dawn mhux biss nixħtu riljef, nagħmlu riljef fuq din il-ħidma kollha, imma inkomplu ninkoraġġixxu biex intom tkunu mhux biss l-ixprun, imma wkoll il-kontributuri ewlien il-mutur ewlieni biex il-letteratura f'pajjiżna, il-litterizmu f'pajjiżna jkompli jieħu spinta il-qoddim. Għaliex ovvjament meta nitkellmu fuq il-litterizmu fl-aspetti u fl-ambiti differenti kollha tiegħu huma hija aġenda importanti ħafna illi mhux biss bħala edukaturi ma wkoll bħala pajjiż u bħala soċjetà rridu nimbuttaw il-qudiem. Grazzi ħafna lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb lilek illi qed tikkappeġġja dan il-kunsill tant importanti lil kull min kien parti mill-kunsilli preċedenti u ovvjament dawk kollha illi qegħdin parti minn din l-industrija li hija industrija tassew importanti u jistħoq ilha mhux biss kull rikonoxximent f'okkażjonijiet bħallum imma kull għajnuna u assistenza possibbli. Grazzi ħafna lil kulħadd. Grazzi ħafna Ministru. U jekk tkun trid għandna sizes ukoll żgħar ta' daw il-ġlekkijiet tkun tridu ma' xi appearance sinsel fuq. Mela, ma neġbdu l-attenzjoni. vera Niġbdu l-attenzjoni illi Matt Stroud, ma nafx fejn qiegħed eżatt, għandek ukoll award hemmhekk bil-fiġkla ma ġbarniex. U nirringrazzjaw lilkom kollha li ġejtu hawnhekk lejla u nħajrukom biex tidħlu fuq www.ktib.org.mt. Hemmhekk għandkom il-programm kollu tal-attivitajiet kollha li ħajkunu qed isiru matul dawn il-5 tiem. Fosthom hemm ix-xew tagħna wkoll. Ekku għana ġan fakrukom għandna kuljum ħankunu qegħdin ninterpretaw il-kotba rebbieħa għal-kategorija taż-żgħar biex niftehmu tal-forn tal-militanti kif ukoll il-kreatura fil-bir tajjeb ta' Simon. Huma shows ispirati minnhom ħaj jibdew minn għada u jibqgħu serin sa nhar il-ħadd. Ġifieri dawk kollha li jixtiequ jattendu huwa kompletament b'xejn biex tattendi li tibbukkja minħabba s-sitwazzjoni ovvjament. Grazzi tal-li ġejtu qabel ma tmorru nistidnukom biex tmorru tkomplu għandna reception biex nagħmlu dak id-daqsxejn ta' festin ħelu kif jgħidu. Grazzi ħafna, il-lejl it-tajjeb u komplu aqraw kemm tifilħu.